Ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li fl-ewwel nofs tas-sena kompla jonqos sew l-ammont ta' nies li kienu imantnu lilhom infushom bil-benefiċċji soċjali. Fil-fatt, fl-ewwel 6 xhur tas-sena, il-persuni bir-relief naqsu b'520 meta mqabbel mal-istess xhur is-sena l-oħra u b'aktar minn 870 meta mqabbel mal-2017. Tnaqqis notevoli ieħor ġie reġistrat fil-persuni li jieħdu l-benefiċċju tal-qatt. Imqabbel mal-ewwel 6 xhur tas-sena li għaddiet, in-nies qiegħda li kellhom bżonn dan il-benefiċċju waqgħu għall-ewwel darba taħt l-1000 ruħ wara tnaqqis ta' 264 oħra meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena illi għaddiet. Miċ-ċifri joħroġ ukoll li l-att ta' single parents naqas bi kważi 260 oħra meta mqabbel mal-ewwel 6 xhur tas-sena l-oħra u b'aktar minn 480 meta mqabbel mal-2017. Min-naħa l-oħra komplew jiżdiedu n-nies li qed igawdu minn benefiċċji ġodda li jinċentivaw ix-xogħol bħal dik tat-tapering tal-qatt u tal-in-work benefit, tant li fl-ewwel 6 xhur telgħu għal aktar minn 6,500 bin-nefqa żdieda tal-aktar minn 5,400,000 euro. L-NSO jinnota wkoll li fl-ewwel nofs tas-sena n-nefqa tal-Gvern fuq il-pensjonijiet żdiedet b'aktar minn 13 miljun euro. Fil-fatt, in-nefqa fuq il-pensjoni minima kienet ta' kważi 26 miljun euro, filwaqt li n-nefqa fuq il-pensjonijiet ta' Romol kienet ta' aktar minn 65 miljun euro. B'reazzjoni għal dawn iċ-ċifri, il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon qal ma' One News li dinturi l-impenn soċjali ta' dan il-Gvern. Fl-istess waqt innota li kien hemm tnaqqis fin-nefqa ta' Children's Allowance minħabba bidliet fid-demografija tal-pajjiż. Wieħed ta' min ifakkar għal 3 żidiet fuq xulxin, 4 effettivament żidiet fuq xulxin fil-pensjonijiet tal-anzjani tal-irtirar u n-naħa l-oħra tirrifletti wkoll parti minnija demografika meta wieħed iħares lejn il-popolazzjoni tagħna li bħal ta' ħafna pajjiżi qiegħda biex ngħid hekk tixjih. Li żgur li dik in-nefqa ħadd kompli tiżdied fil-budget illi ġej, ħajkun hemm żidiet oħra f'diversi benefiċċji u naħseb li l-impenn tagħna hemmhekk ħankomplu nsaħħu iktar milli qatt kien fejn jidħol qasam soċjali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.